Mal-ġurnal The Sunday Times, Monsignor Charles Scicluna ikkritika r-response team tal-Kurja illi kaxkar saqajh fuq il-każ ta' 3 saċerdoti illi kienu akkużati li abbużaw l-itfal. Monsignor Scicluna qal illi huwa qatt mad-dubi tal-verżjoni illi taw il-vittmi u l-sinjali kienu ilhom evidenti għal snin twal. Huwa staqsa għaliex qatt ta' professjonisti illi varjaw minn reliġjużi f'karigi għolja sa' psikjatri kienu jafu bil-problemi ta' Charles Police iżda ħallewh imexxi l-Istitut ta' San Giuseppe. Għal ukoll illi ta' parir lill-avukat tal-vittmi sabiex ifittxu lill-Knisja għad-danni fil-qrati ċivili. One News dal-għodu bat sensiela ta' domandi lil kelliem għal-Kurja Kevin Papagiorgopoulos, iżda bqajna bla tweġiba. One News staqsa lill-Kurja biex tgħid meta meħsieb li tiddaħħal sistema ġdida dwar kif titratta abbużi fuq it-tfal. Staqsejna wkoll għaliex il-proċeduri tar-response team tal-Kurja ħadu daqshekk fit-tul, tant illi kellu jidħol il-Monsignor Scicluna nnifsu biex jaġġilhom. Staqsejna wkoll il-Kurja dwar ir-reazzjoni tagħha għal dak li qal Monsignor Scicluna u se tagħmel fuq il-proposta li twaqqaf fond għal kumpens tal-vittmi. F'intervista ma' The Sunday Times, Monsignor Scicluna jgħid li l-Arċisqof Paolo Cremona m'għandux jirriżenja għaliex dawn il-ġrajiet ma seħħewx taħt ir-responsabilità tiegħu. Dwar dan, One News staqsa lil Kevin Papagiorgopoulos illi peress li l-affarijiet ġraw taħt ir-responsabilità tal-ex Arċisqof Giuseppe Merċieqa se jagħmel Monsignor Merċieqa wara li ħarġu dawn il-fatti kollha biex jerfa' ir-responsabilità tiegħu. Iżda il-kelliem tal-Kurja li fi żmien il-kampanja tar-referendum għad-divorzju kien ingħata lif sabiex imexxi il-medja tal-movement Żwieġ bla divorzju injora il-mistoqsijiet ta' One News.